Eżist l-ispetturi ta' Malta Stars, dan huwa Manuel Borx flimkien ma' Luke Zammit li nsemmulkom minn ġewwa l-padiljun tal-Qroq biex għal darba oħra nassistu għal logħba interessanti minn 12 goals waqt li l-istess tim li jkun sofra t-telfa għat-tim tal-lasa penalti favuri t-tim tal-Luxon li permess tal-player numru 18 tagħhom Mary Magro. Magro jidħol, juża s-saħħa tiegħu jibqa' jieħel u jkaxkar Bodas bil-kemm wieħed biss fuq il-bank tas-sostituti. Aiden Tanti jagħmel differenza għal żewġ minħabba li t-tim tal-Lasal u jiskurja ċilja. It-tim tal-Lasal jinsab bi plejer inqas imma Luxol jerġa' jistennieh ikun Kamil Darmani. Tajjeb jgħaddi ballun sabiħ lil ċilja biex Andrew Tabore. Portella jibbera ruħu, jinċentra u jieħu vantaġġ doppju t-tim ta' Magro mal-ewwel l-Portelli l-Andrew Tabore u jagħmilhom erba' differenza kwinta. Jibqa' naħseb jilab, naraw jekk hux hekk jew kellha jinbidel. Jibqa' jiċċentra jipprova Tabone, juża s-saħħa tiegħu jidħol. U spara bomba fil-lasta ta' seba' darba darbtejn. Lil Joe Tanti, Joe Tanti jiskurja minn angolazzjoni. Jasal għal dan ir-riżultat. Nikkonkludu f'dawn il-filmati billi ngħidu kongrazzi eżistel ispetturi dan huwa Manuel Borx flimkien ma' Luke Zammit insalmulkom.